ċifri provduti mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru illi f'Lulju li għadda il-Gvern irreġistra surplus ta' 30 miljun euro. Iċ-ċifri tal-NSO juru illi tul tal-Gvern matul Lulju li għadda kien wieħed b'saħħtu ħafna u laħaq kważi l-443 miljun euro. Fl-istess waqt in-nefqa tal-Gvern kienet ta' kważi 413 miljun euro. Miċ-ċifri joħroġ ukoll illi fl-ewwel 7 xhur tas-sena it-dħul tal-Gvern baqa' b'saħħtu bżieda fit-dħul mit-taxxi ta' madwar 260 miljun euro. Iż-żieda qawwija fit-dħul dirett u indirett baqa' jirrifletti r-rata rekord ta' tkabbir fl-impjiegi f'pajjiżna fl-aħħar snin. Dan kien akkumpanjat minn żieda konsistenti fil-pagi illi jieħdu l-ħaddiem għad-dar li waslet għal żieda fin-nefqa fil-konsum tal-familji Maltin u Għawċin. Fil-fatt id-dħul rikurrenti totali żdied bi kważi 17%. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ ukoll li matul Lulju in-nefqa fuq l-investimenti pubbliċi komplet tikber mod sinifikanti, tant li bejn Jannar u Lulju ta' din is-sena iż-żieda fin-nefqa kapitali kienet ta' 95 miljun euro. Il-proġett tal-Gvern li jibni mill-ġdid it-toroq kollha ta' pajjiżna fuq perjodu ta' 7 snin, flimkien ma' proġetti oħra, mistennija jkomplu jsostnu n-nefqa kapitali fix-xhur li ġejjin. Matul dan il-perjodu, in-nefqa rikurrenti tal-Gvern żdiedet bi 306 miljun euro, bl-akbar infiq ikun fi programmi u inizjattivi. Dan kien rifless l-aktar fl-implementazzjoni ta' bosta miżuri tal-budget li daħlu fis-seħħ din is-sena, kif ukoll miżuri oħrajn li ddaħlu b'suċċess fil-budget ta' qabel, fosthom is-servizz ta' childcare bla ħlas, is-servizz ta' trasport b'xejn għall-istudenti kollha, il-miżura ta' tnaqqis fit-taxxa, mediċini u trattamenti b'xejn għal pazjenti b'mart kroniku u żieda fil-benefiċċji soċjali għal persuni vulnerabbli. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ ukoll li maxijiet fuq id-dejn tal-Gvern naqsu bi 12 miljun fl-ewwel 7 xhur tas-sena. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li dawn ir-riżultati pożittivi fil-finanzi pubbliċi jikkomplimentaw l-aħħar analiżi li għamlu l-ekonomisti tad-DBRS li sejħu it-tkabbir ekonomiku fl-aħħar 6 snin bħala wieħed eċċezzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.